Għal-Partit Nazzjonalista is-saħħa hi importanti u jrid jara li jissalvagwardja. Il-Partit Nazzjonalista għandu viżjoni fit-tul u li tifhem sew fejn għandhom imorru flus il-poplu. Din kienet il-pożizzjoni espressa mill-kellim tal-Partit Nazzjonalista s-Saħħa Stephen Spiteri matul konferenza tal-aħbarijiet fejn kien trattat dan is-settur importanti u li l-Gvern ma taħx l-importanza li wieħed kien qed jistenna. Aħna lina s-saħħa huwa core service importanti u rridu nipproteġuh. Din hija l-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista. Viżjoni għalissa u viżjoni fit-tul. Stephen Spiteri qal li minflok ma investa fis-saħħa tal-poplu, il-Gvern ta' Roberta Bela għażel li jkompli jitfal flus fil-bwiet ta' Stewart Healthcare biex dawn ikomplu jikkontrollaw 3 sptarijiet pubbliċi. Dan meta qal li l-Partit Nazzjonalista jaf li l-Gvern qed jagħmel negozjati ġodda ma' ta' Stewart biex il-kumpanija barranija tkompli tgawdi aktar miljuni minn flus il-poplu. U għalhekk tenna l-kellim tal-Partit Nazzjonalista li Gvern ġdid immexxi minn Bernard Grech jara li 3 sptarijiet jitmexxew mill-Gvern tal-Ġurnata ħalli jitgawdew kollha mill-poplu Malti u Awċi kollu. U fil-waqt li l-Gvern ta' Roberta Bela qed iħalli ħaddiema ta' Stewart ikunu iddiskriminati, Gvern ġdid Nazzjonalista jara li l-miljuni li qed jingħataw ta' Stewart jintużaw biex ikunu indirizzati l-isfidi l-ġodda fis-saħħa. Il-konferenza tal-aħbarijiet kienet indirizzata wkoll mid-deputat nazzjonalista Adrian Delija li qal li se jkompli għaddej bil-ġlieda legali li beda meta kien kap tal-partit biex jaqaf is-serq ta' 3 sptarijiet u kompla li l-budget li preżenta il-Gvern ta' Roberta Bela t-tnejn li għadda u konferma ta' kif il-poplu għadu u se jibqa' jinsteraq biex igawdu l-ftit. Il-budget ta' jumejn ilu m'għamel xejn ħalli fikkonferma u taċċertifikat il-Gvern stess ta' kif qed jinsterqu il-poplu Malti u Awċi. Adrian Delija qal li ta' Stewart suppost kellhom jibnu fost l-oħrajn sptar ġdid qrib l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex bejn 200 u 250 sodda. Madankollu sal-lum għadha lanqas qiegħdet l-ewwel ġebla. Anke f'Malta kellu jkun hemm titjib fis-servizz fost l-oħrajn bżieda ta' 20 ta' sodot għal riabilitazzjoni inpatient u servizzi mediċi oħrajn flimkien ma' tagħmir ġdid kemm fl-Isptar San Luqa kif ukoll fl-Isptar Kering Grech. Iżda minkejja li għaddew dawn is-snin kollha għadna ma rajna xejn. Id-deputat nazzjonalista qal li fil-waqt li ta' Stewart baqgħu ma tawna xejn, il-Gvern xorta ċetta li fil-budget tas-sena d-dieħla ittihom żieda ta' 50% fl-allokazzjoni finanzjarja annwali. U għalhekk li fakkar lil Roberta Bela u lil Chris Fern li għandhom obbligu nazzjonali li jwaqfu dan l-aġir immorali u li jaraw li dawn il-miljuni jintużaw biex ikunu salvati aktar ħajjiet ta' nies.